Is-Sinjura Monique hija winner oħra ta' 6-week challenge li għadu kemm għamilna riċentament. Qabel xejn, congratulations Monique. Grazie. Mela, Monique hija waħda mill-winners għal raġuni illi hi jew tilfet ammont ta' weight jew inches li tlabniha, jew inkella fl-opinjoni tiegħi u tal-coaches l-oħra ta' In Your Better Life rajna li fil-before and after tagħha kellha bidla biżżejjed sinifikanti għal dawk is-siġġimat li għadha kemm għamlet tal-imot li naħsbuha bħala waħda mill-winners. Tajjeb, ikollok għedina għara. Monique, inti qabel ma applikajt issa. X'waslek biex tajt għandi bżonn nibdel xi ħaġa. X'kienu l-affarijiet li xtaqt tibdel u għalfejn? Mela, bażikament xtaqt inbidel id-dera tiegħi għalfejn. Jiena wara li kelli tifla jisib bqajt tqila. U jiena m'iniex mdorrija b'dik it-tip ta' fiżik u qed le ma jistax ikun nagħmel xi ħaġa. Issa bejn kelli problemi u affarijiet oħra qed immissa il-problemi li nsolvuhom u issa qed naħseb għalija nnifsi. Issa l-problemi li kienu għalija f'saħħti ġifieri ma stajtx nagħmel eżerċizzju daqshekk faċilment. Imma bis-saħħa ta' persuna li rajt li rnexxiela mhux ħansab jismi. Illi rnexxiela qed why won't I give it a try? U hekk għamilt. Bażikament So that's all for. Mela, issa, ikollok taqsam daqsxejn l-esperjenza tiegħek inti. Once li deċiedi tibda l-programm, qabel xejn ħad tgħidilna wkoll għalfejn għażilt dan il-programm mhux forsi alternattivi oħrajn, forsi xi prodotti jew xi sistemi differenti. Mela ħakku fejn għażilt dal-programm u forsi xogħġbok f'dal-programm il ħassejtu billi jgħinek. Mela, bażikament bħala programm diġà kelli idea żgħira ta' x'joffrux ma joffrix, so kont diġà aktar konvinta għal xiex kont jiena tieħla, so ovvjament ħalta liha. U naf jiena bħala persuna kif determinata. So jekk jiena jekk ngħid nagħmel xi ħaġa, ma nagħmilha u rrid nasal għalija. Dika jiena ma tantx il-bidu ma kienx faċli. Jiena tibda persuna hija ħafna ġejjien, ħaxix ma naf xejn, ġifra li jaqta' qalbu ma jikolx ħaxix, you can still do it. Illi bdejt ma jina li possibbli ħassir, pero jina nipprova. U hekk għamilt. Għamil disciplina bejn nifsi u ddeċidejt illi. Illi mmorru għalija. Nġi għalija. Għażilt dan il-programm għax it-trainers kollha, nħanaq tal-ħadwarna, it-trainers kollha huma vera delikati u jħobbu xogħolhom. Mhux ġast qegħdin hawnhekk biex jagħmlu klass tagħhom u jidħlu l-hemm klass isib familja. Napprezzaw ħafna. Monique, għal dawk in-nies li qed jaraw dan il-video u forsi huma wkoll qed iħossu l-bżonn illi jinbidlu. Tajjeb, inti x'pari ħadha tiegħu u anke forsi tellgħu in-nies li jgħidu ma' In Your Better Life, nagħmel xi ħaġa oħra x'imkien ieħor, x'ħadd tgħidilhom lil dawn in-nies? Il-parir tiegħek naħseb jgħid iktar lil dan. Mela, bħala parir li nagħti jekk int persuna li taqta' qalbek tajjeb li l-ewwel ħaġa tipprova. Jekk ma tippruvax ma tafx jekk tistax tasal. So, x'għandek tagħmel, tiġi hawn, tiċċempel, tibbukja, tiġi għall-classes, titagħmel ħiltek. Prosit. Jekk inti s-soltu jiena titrenja hawn sija fil-ġimgħa, prova mel satejn, dawk is-satejn jiġri riżultati. Tajjeb ħafna. Xi tgħidilhom forsi qed kienu mdorri dik is-sija training ma nafx darbtejn fil-ġimgħa tlieta fil-ġimgħa, x'differenza ħassejt fil-każ tiegħek inti jekk ħassejtek x'aħjar nofsija sessions u għalfejn? Għalija nofsija session hija tal-ġen. Għal raġuni waħda. Tifla għadha toddler, ħin m'għandix, qed imur dar nsajjar, meta nsajjar, biex nitfalla x'kismalir-raġel. U ovvjament ipprova tilħaq mal-ħajja, ġifieri jekk taħdem ġenitur, il-ħajja tiegħek ma ġemel maġġa nofsija hija biżżejjed. U dik il-nofsija ta' kuljum inti qed taqta' anke ftit imbarazzi li tweled. Proset tassew, m'għandix iktar x'nistaqsik għax għall-lajb inti kettilna kollox. Monique, bħala waħda mill-winners tagħna, ħalli ppreżentalek daqsxejn. Dan iċ-ċekk tagħhom iżommu wkoll jekk jogħġbok għax jiżbilanċjani kbar minni wkoll. Mela, minn ġdid ħanejdlek prosit. Ħanoħodlok daqsxejn jgħidlek, ħanimxi lura xi fotografer ta' ċanfritni, tajjeb. Apparti minn hekk, Monique, nawguralek illi dawn l-ewwel siġġimat kienu l-ewwel siġġimat tal-vjaġġ ta' fejn li nixtieq li tasal. Jiġifieri kif kellimna miljun darba. L-ewwel siġġimat huma l-aktar importanti fis-sens li they get you going. Però mbagħad dik importanti ħafna għax ikella riżultati ħaġa ġew sejri.
in reverse. Dik importanti. Proset mhux dik, Monique. Grazie. Proset